Illum kollox blużin. Il-ħobs, il-frott, in-nies. Ma tidħolx f'kamra tal-banju bla ma ssib miżien. Kulħadd jikkalkula kemm suppost jiżen. U jekk inqast b'50 gramma tkanta vittorja. Jekk żdied traċedja. U mhux biss il-pis tiegħi niżen, imma il-ħajja wkoll. Kemm se nonfoq, x'sa ngħid, x'tiswili dik il-promotion, dak il-kuntratt, kemm se tqumli tarbija oħra, niżżewweġ jew niddeċiedi li ngħix mal-partner tiegħi, nikdeb jew ngħid il-verità, niżen, inqis, nikkalkula. Fil-ħajja hemm xi ħaġa li ma tafx x'inhu qies jew kejl. L-imħabba. L-imħabba ma tistenna xejn lura. L-imħabba taf biss isservi u taqdi. Ara l-mibeda, le, dik tkejjel kollox. Il-mibeda toħnoq u tifga kull ma tmiss magħha. Mhux l-istess l-imħabba. Kull ma jmiss magħha jerġa' jitwielet, jiġġedded u jinħeles. Mela ħanieqaf niżen, ħanieqaf inqis, ħanieqaf nikkalkula. Għax huwa meta nieqaf nagħmel dan li nibda tassew inħobb.